L-avukat Michael Xrieħa qal li fil-waqt li l-għanijiet tal-abbozz huma nobbli hemm elementi li jistgħu joħolqu diffikultajiet legali. Meta rajtaw qed nara daqsxejn l-abbozz ta' liġi li qed jiġi propost, wieħed meta jara l-għanijiet u raġunijiet huma raġunijiet u għanijiet li huma nobbli immens. Ma jistax ikun li inti ma tkunx a favur li inti tipproteġi l-ambjent Malti, l-kwalità tal-ħajja tal-popolazzjoni, kif tgħid il-liġi, kemm preżenti u anke tal-ġenerazzjonijiet ġejjin. Madankollu Dr. Xrieħa wissa dwar definizzjoni wiesa ta' ambjent fil-liġi li, skontu, tista' tinfluwenza direttament u indirettament liġijiet oħra, fosthom dawk dwar il-proprjetà u l-ippjanar. Sostna wkoll li jeżisti r-riskju li l-liġi tispiċċa bħala arma f'idejn min ikollu interessi mhux ġenwini biex juża kontra oħrajn. Dika naħseb ukoll dik hija daqsxejn miftuħa u wieħed irid joqgħod attent illi b'dat tip ta' soluzzjoni bħal di li ma jkunx hemm interess personali, allura dik trid toqgħod attent li ma taratix tagħmilix din liġi weaponization f'idej xi ħadd li jkollu interessi mhux dejjem ġenwini, kif il-maġġoranza tan-nies u l-maġġoranza tal-poplu jkollhom biex jiddefendu l-ambjent. Min-naħa tiegħu l-avukat Joseph Camilleri li jispeċjalizza fil-liġi kostituzzjonali qal li l-proposta hija pass sinifikanti. Bħala proposta hija waħda interessanti fis-sens li kull suġġeriment li jittieħdu inizjattivi leġislattivi biex wieħed jipproteġi l-ambjent u anke l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadin ċertament hija waħda ta' min jinkoraġġija. Qal li jekk l-abbozz jidħol fis-seħħ kif inhu, id-dritt tal-ambjent se jkun protett bħala dritt fundamentali li fuqu tista' tinfetaħ kawża quddiem il-Primawla tal-Qorti Ċivili u l-Qorti Kostituzzjonali. Madankollu Dr. Camilleri wissa li hemm riskju li din il-bidla twassal għal firxa qusa ta' kawżi. Dina il-proposta tiftaħ il-bibien biex proċeduri jistgħu jinfetħu dwar dan id-dritt fundamentali mhux biss minn persuna illi turi li ħadd tiġi personalment milquta, imma kulħadd kwalunkwe persuna tista' tipproċedi mingħajr ma jkollha għalfejn turi li se tintlaqat direttament li hija wkoll kemm xejn differenti minn dak li jissoltu niltaqgħu miegħu f'dan il-kuntest. Allura wieħed irid jifli sewwa u jara x'huma l-konsegwenzi ta' emenda bħal din. Iż-żewġ avukati qablu mal-għan li l-ambjent jitqies bħala dritt fundamentali, iżda enfasizzaw li l-leġiżlazzjoni għandha titfassal b'kawtela sabiex ma toħloqx aktar problemi milli soluzzjonijiet.